قبلهم على اليد. Inselmolkom sinjuri u nilqawkom għal shooter illum ħana tislima speċjali lil dawk in-nisa għax dan il-programm illum huwa mirat għalikom. Għan-nisa? Għan-nisa. So, taraw xaġa interessanti batonna shooter. In-nisa, jekk jaraw xi ħaġa interessanti n-nisa l-irġiel tibatux. U se nagħmlu ġifieri? Illum ħankunu qed naħsbu u nidħlu fil-moħħ tal-mara u naraw kif in-nisa jaraw lilna l-irġiel. Żniejti hemm mixja. Ejja, tkunx sessist, għal ngħidu hekk, dik antika li n-nisa jarawk naflut. Nisa jarżu lejn jarawna seksi, jew le. Kif ħankunu nafu, Insomma, jena meta noqdu nħarsu lejn l-irġiel, jenu tiegħi mhux dejjem naqblu, fuq l-irġiel li jogħġbu lilha. Intu l-mara, tu titkellmu fuq l-irġiel. Mela, ngħidilha da jogħġbok, eżempju, ħalli jien inkun naf fi xiegħed. Nara li għadni hemm għalija, ġifieri tgħidli eżempju wara dak kemm għandu kemm hu bilt, jien nipprova nġibilt, fim. Meta rak l-isbaħ? Mela. Mela tara ħafna l-mara. Vera. X'għandha? Kataretti għandha, qed ngħidlek jiena. Ismani, inti hooters, qatt mor bih. Shooter? Hooters. Dak li jkollok in-nisa li b'xi flok qasajjar, jiġu jservuk. Issa, la ħanitkellmu fuq jekk jaraw nis-seksi jew le, ħanibda b'esperiment żgħir tajjeb. Bubum. Min jaf tagħmilx differenza jekk tordna bil-ħwejjeġ jew tordna eżempju bla topp it-tella xi sejls. Bħala waiter. Eżatt. Jien kieku inti tiġi biex norda, nirreġetta. Ħanara. U biex propjament nagħmel l-esperiment illi għandi f'moħħi tajjeb, dħalt għal ġurnata naħdem f'dan ir-restorant. Fil-fatt, ħanibda x-xogħol tiegħek. Wara li jisniqbad kaptu ta' xogħol naħseb li wasal il-ħin għall-esperiment. U flok ħanibqa' naqdi in-nies bil-flok, wasal il-ħin li naqdi n-nies mingħajr flok. Inġibilkom xi ħaġa? Le, ordnajna. Namlilkom effett bla flok bħala waiter? Nġennek jgħadu, tiqder int. Hello, can I serve you? Do you prefer a waiter with the shirt or without a shirt? With the shirt. X'taħseb fuq waiter bla flok sexy bħali? Del baħar tajjeb għadda. U vera biħ iktar. Biħ iktar. Tara xbejn. Jiena nemmen illi jekk l-irġiel ikunu bla flok ibijaw iktar, x'taħseb? Ejja naqbel. Tara, anka il-kollega tiegħi taqbel miegħi. U hekk kull ġurnata tiegħi da mhux lesta issa tħalta li rrid nibqa' dej, issa il-lejla għandu jgħidli eżatt kemm olew is-sejrs minħabba dal-ġmiel ta' ġisem mhux kulħadd apprezza, imma l-ftit li apprezzaw nefqu iktar. Kif morna bħala sejls? Ma nafx xi żed trid il-lejla joħroġ nkun naf jekk tellajt is-sejs jew le il-lejla. Mbagħad qablu ma l-istess ġurnata tas-sena l-ora ġifieri. Ma nafx għalfejn iżatt attenti għax jien għandu kif inhi. Hekk għandek ħafna doti, iżbuħja mhux iktar waħda li tibrilla. Edha t-tieni fil-fatt. Issa raġel sabiħ fit-tmeninijiet. U raġel sabiħ illum l-istess, ġifieri huma konsidrati l-istess. Ma naħsibx li għax eżempju fl-80s is-suf tas-sider eżempju kien ħaġa importanti, fimt? Illum il-ġurnata qatt titgħajjel. Ħammunnara. Ħatmur tara. Ħammunnara n-nisa anke l-irġiel. Xi ħobbu jekux sufi jew sufles. Suf jew sufles dik il-mistoqsija. Can I ask you if you like hairy men or not hairy men? Oh no, I don't like hairy man. No hair? No. Clean. You too? Yeah. Ma ħab xej. Bla suf? Għaxen għaddu dajaqni ma timmis. Raġel, ġesu ħalqu bis-suf. Ma anka bil-dwifer twal, ma xorta naqtawhom. Bla Bla suf. Mela basta tinsemmu l-ġesu kif ħalaqna u xorta bla suf tridu inta. Bla suf. Taqxar int? Le ma tqaxxax imma bla suf. Ħanara. Taraha. Vera, erba l-emmulaw. Mux aħjar hekk. Aħjar, u. La suf aħjar, ħalli ma jkun nebxi tellif.
Bla suf laħjar. Jina l-ħaj. Elbulu għet najdilkom jena. U dak kien shooter għal-lejla. Ejwa, senjur, il-lejla provajna nmissu, ma provajna nifmu jekk intom minni sa taraw kif tarawna seksi, xaġa dak provajna namlu. Ħanajt xtajt Nicole Kidman. Nicole Kidman. Bidi tifema għax intillu minn zajt. Biex tkun seksi. Mandekx għalfej tkun arwen.